Dak li ħareġ sissa fil-qorti huwa disturbanti. Atti oxxeni u umiljanti li soffrithom li kienet tiżżomm f'dara lill-arus tat-tifla tagħha, żagħżugħ li kien jipprattika l-okkult. Fit-tieni jum tal-ġuri xedet l-omm minn nifisha li spjegat din l-esperjenza orribbli li għaddit minna 4 snin ilu. Il-qorti kriminali ordnat divjet fuq isem l-akkużat u l-vittmi f'din l-istorja. Każ li fih iż-żagħżugħ ta' 22 sena qed jgħid li kien qed jirċievi ordnijiet mill-ispirti. Fix-xhieda tagħha quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera l-omm spjegat kif iż-żagħżugħ kellu attitudni possessiva u kien ukoll għajjur. Għalkemm ir-rapporti dwar l-abbuż sar f'Jannar tal-2019 jidher li l-affarijiet kienu bdew jiggravaw mis-sajf ta' qabel meta l-akkużat sar aggressiv. Meta jsawwad biżraben, itajjar lampshades u jolli leħnu. Hawn l-omm semmiet kif l-akkużat kien jordnala tagħmel sess mal-partner tagħha, kien isawwatha bi frosta, kien jordnala tinża u anke iddaħħal xkupa fil-partijiet privati tagħha. Il-mara fissret kif spiċċat ostaġġ fil-kamra tagħha stess fejn kienet taqdi l-bżonnijiet tagħha f'barmil. Qalet li s-sieħeb tagħha prova jiftħilha għajnejha li l-leħen kien tal-akkużat u mhux ta' spirtu u ridet tkeċċih mid-dar, imma t-tifla ipprotestat. Il-mara komplit li llum m'għadix tisma' l-leħen u lanqas għadhom jiċċalqu affarijiet fid-dar, waqt li semmiet ukoll kif l-akkużat kien jgħidilha li binta tħobb sess salvaġġ. Il-prosekuzzjoni f'dan il-ġuri qed titmexxa mill-avukati Angel Vella u Francesco Refolo mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-akkużat għandu jiddefendih lill-avukat Mario Mifsud, waqt l-avukat Lara Dimitrovic qed tidher bħala parti ċivili.